Il-Ministri tal-Gvern ikomplu jaħarbu milli jagħtu kont lil poplu dwar xi kwalifiċi għandu l-ħabib tal-Prim Ministru Gerd Farrugia biex tawħ paga ta' 500 euro kuljum fit-tmexxija ta' Malta Enterprise. Fl-aħħar jiem Net News taqsal il-Ministri Evarist Bartolo, Konrad Mizzi, Michael Farrugia u Owen Bonici fost l-oħrajn madankollu kollha ġustifikaw il-paga li ngħata u ħarbu milli jgħidulna xi kwalifiċi għandu. Mal-lista issa naqgħet ukoll il-Ministru Edward Zammit Lewis li mhux biss ma jispjegax xi kwalifiċi għandu Gerd Farrugia imma bħalli kieku jrid jgħidilna li dan ix-xogħol kien rigal għal ħidma li għamel bis-swit il-ħabib tiegħu Joseph Muscat. Forsi tista' tweġibna inti għaliex il-kollegi tiegħek ma weġbunix dwar x'inhuma l-kwalifiċi li huwa għandu biex intażel għal dax-xogħol li ħajgarantilu 500 euro kuljum. L-ewwel ħaġa Gerd Farrugia persuna ta' esperjenza kbira llum għamel xogħol importanti fil-Gvern, daħal issa fis-settur biex ngħidu hekk governattiv però f'intrapriża li għal Malta Enterprise. Bħal mamlu sħabu tal-kabinett Edward Zammit Lewis infexx jattakka lill-ex chairman Alan Camilleri li kien jaqla ferm inqas minn Gerd Farrugia meta affaċċajnieh b'dan u spiċċaj laqla. U uża ma l-iskali ta' nies li tħallsu daqsu jew iktar minnu bħala Alan Camilleri xi 10 snin ilu. Ma għalax daqsu. Jiena U hawn reġa' beda jiġġustifika l-ħatra ta' Gerd Farrugia u minflok għalilna fi xu kwalifikat iddikjara li hu esperjenzat. Gerd Farrugia huwa persuna li kien spokesperson ta' gvern sħiħ. Għandu esperjenza kbira, qiegħda tmiru sew, għamel xogħlu tajjeb tant li l-gvern kien hemm fl-2013 u reġa' ġieled maġġoranza skjaċċanti ta' prezzenti fl-2017. Mhix kwalifika dik. U naħseb li jagħmel l-esperjenza biex kwalifika għalik. Ġuri inti ġurnalist tagħmel sena u tagħmel 10. Gradwajt bħala ġurnalist. Ok, ma xorta il-gradwazzjoni u l-esperjenza huwa rekwiżiti oħra m'għandix inżid. Grazzi. F'każ li jirriżenja wara sentejn fuq inizjattiva tiegħu, il-kuntratt jippermettilu li jirċievi somma ta' 130,000 euro li tagħha lanqas biss jiġi ntaxxat. Jekk tkun Malta Enterprise li tiddeċiedi li titterminalu l-kuntratt, Gerd Farrugia mhux biss jieħu l-paga sal-kumplament tat-terminu tiegħu imma wkoll paga ta' sentejn oħra. Dan jista' jfisser madwar $250,000 euro. Gerd Farrugia jista' jikkwalifika wkoll għal performance bonus ta' 20% fuq il-paga bażika tiegħu ta' 100,000 euro. Din id-deċiżjoni, kontrarju għas-soltu, tittieħed miċ-chairman mhux eżekuttiv li huwa appuntat politikament u mhux mill-bord tad-diretturi kif isir normalment. Sallum Gerd Farrugia għadu jżomm dan il-kuntratt milli jingħata lil Net News minkejja li saru talbiet ripetuti skont il-Freedom of Information Act.